Bidu sal-aħħar fi 13 distrett. Wara li ġew eletti l-kandidati Laburisti Anton Refalo u Franco Merċieqa, kif ukoll il-kandidati nazzjonalisti Giovanna De Bono u Chris Said, it-taqtija għal min se jtellna t-tielet siġġu f'dan id-distrett kienet waħda kbira. It-tnejn wara nofsinhar għal ħabta tas-sija, iż-żewġ partiti ddikjaraw li kienu tellaw it-tielet kandidat. Il-Partit Laburista qal li kienet telat Justin Caruana b'6 voti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista beda jgħid li kien tela Frederick Azzopardi b'4 voti. Kien hawnhekk li ġie deċiż li jsir recount bir-riżultat uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali ikun favur il-Partit Laburista b'9 voti. Ir-riżultat issa uffiċjali ġie pubblikat anke mill-Kummissjoni Elettorali fejn il-Partit Laburista ġab tliet siġġiet fuq Għawdex. Jirriżulta iżda li l-Partit Nazzjonalista mhux qed jaqbel ma' dan ir-riżultat, tant li ressaq protest quddiem il-Kummissjoni Elettorali. Dan ir-riżultat qed jiġi kontestat mill-Partit Nazzjonalista u infatti issa għadu kemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borġ-Olivier għadu kemm ressaq protest uffiċjali quddiem il-Kummissjoni Elettorali fejn dan qed jgħid li mhux qed jaqbel ma' riżultat u jista' jirriserva dritt li jista' jieħu anki passi ulterjuri f'dan ir-rigward. Il-Partit Laburista ilu ma jkollu maġġoranza f'Għawdex 58 sena sħaħ mis-sena 1955.